Mechanic Kassar ta' 38 sena mill-Isla tressa il-qorti akkużat li saq b'mod traskurat u laqat 3 karozzi fl-Isla u baqgħaddej. Il-każ ġara l-Isla fis-sigħat bikrin tas-Sibt filgħodu meta baqa' dieħel fi 3 vetturi, Renault, Honda u Toyota u ħarab minn fuq il-post. Huwa kiser il-kundizzjonijiet marbuta mal-ħelsien mill-arrest fuq żewġ sentenzi li ngħata. Instab ukoll huwa riċediv. L-avukat Mario Mifsud salab biex l-akkużat jinżamm fil-Forensic Unit għaliex qal li dan ma ħareġ mill-ħabs aħjar iżda mimli dwejjaq. Il-Maġistrat Farrugia laqgħet it-talba suġġeriet lid-direttur tal-ħabs biex jagħti kull għajnuna possibbli lill-Kassar, anki wara li tkun analizzata s-saħħa psikoloġika tal-akkużat. Il-Maġistrat Marcin Farrugia ordnat biex l-akkużat jinżamm arrestat. Għall-akkużat der l-avukat Mario Mifsud fil-waqt li l-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Eman Heyman. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.